popolari b'mużika u kanzunetti mill-isbaħ u issa kien Malta wkoll. Il-kantant kompożitur Ingliż Ed Sheeran saħħar il-folla mensa ftaqali l-4 filgħaxija. L-ewwel darba tiegħi f'Malta u sodisfatt li ninsab hawn. Klim dan il-kantant kif tela fuq il-palk u quddiem l-entużjażmu brijus tal-folla li qabżet il-35,000 li marret taraħ. Beda liebes t-shirt iswed bil-kliem Malta miktuba fuqu u bis-salib tal-Kavalieri. Il-kunċert dam aktar minn satejn bl-aqwa suċċessi tiegħu bil-folla tkanta miegħu għas-singles li kulħadd jaf: Happier, Photograph, Perfect u Afterglow. Sheeran tkellem mal-udjenza fantastika dwar il-karriera tiegħu minn fejn bdiet. Idoq fil-pubs Ingliżi fejn ħadd ma kien jafu sal-quċċata bħala wieħed mill-aktar kantanti popolari. Daqstant ieħor intlaqa b'applaws il-kantant Callum Scott li kien parti minn dan il-kunċert. Idwalu l-lob tan-nar xellu smewwiet ta' ġurnata sajfija tipika Maltija li kkumplementaw dan il-kunċert li saraq il-qlub tal-eluf li attendew għalih.